Fil-messaġġ li wassal l-isqof Tgħawdex għal-jum il-miliet Monsinjur Anton Tewma saħaq fuq kif dan huwa żmien speċjali li jbiddel ir-rutina tal-ħajja ta' kuljum billi joffri ikliet, ħwejjeġ ġodda, regali u laqat mal-ħbieb. Iżda fil-verità din il-ġurnata tibqa' marbuta ma' ġraja sempliċi meta koppja kellha tarbija u Alla sar bniedem. Ir-riskju hu li matul dan iż-żmien nistgħu ninsew il-qofol essenzjali ta' din il-ġrajja, it-twelid ta' dan it-tifel Alla li sar bniedem bħalna familja. L-isqof Tgħawdex semma kif Alla jsir bniedem sabiex jgħinna fl-esperjenzi tal-ħajja ta' kuljum bħal diffikultajiet, mart, problemi, konflitti fir-relazzjonijiet u l-vojt li tħalli il-mewt ta' xi ħadd maħbub. Dan fil-waqt li jgħinna ngħixu il-ħajja ordinarja u fis-silenzju nisimgħu it-talim tiegħu. Huwa saħaq kif bħalissa fid-djoċesi bħalissa qed isir żjara pastorali biex Alla jagħti ċ-ċans li jħobbna u jagħmel spazju għall-imħabba tiegħu. Matul din iż-żjara nadew ukoll ħidma speċjali favur il-familji kemm dik tradizzjonali kif ukoll forom oħra ta' familja għaliex fi kliem Anton Tewma kulħadd huwa importanti f'għajnejn Alla. Fi żmien li ġej aħna qegħdin nippruvaw nilħqu kull faxxa u kull tip ta' nukleo familjari. Kemm il-familja kif nafuha tradizzjonalment imma wkoll il-familja kif qed tieħu l-forma tagħha llum. Għaliex għax kull membru, kulħadd huwa importanti fl-għajnejn tagħna. L-isqof Tgħawdex insista li il-miliet mhux xejn għajr iċ-ċelebrazzjoni ta' sempliċi, il-ħila li wieħed jara dak straordinarju fl-ordinarju u li Alla jidħol fl-istorja sempliċi u normali tal-bniedem.